Fl-episodju tal-lum se nitfgħu dawl fuq il-ħidma ta' Nicola Caruana li tokkupa l-pożizzjoni ta' Senior Manager mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu jew l-MTA. Nicola taħdem fid-Direttorat tal-Konformità u Regolamentazzjoni, magħruf aħjar bħala Enforcement, u ilha f'din il-pożizzjoni l fuq minn sentejn. Naħdem Compliance and Regulatory magħruf aħjar bħala l-Enforcement u x-xogħol tagħna huwa li nosserveljaw il-setturi tat-turiżmu li jinkludu il-catering establishments, l-akkomodazzjoni, il-host families, il-holiday apartments, il-postijiet tal-btala, diving u diving centers, travel agency, tourist guides u timeshare ukoll. U jiena personali naċċerta li daw il-premises kollha qed iżommu mal-istandard tagħhom, niċċekkja li l-inspections qed isiru, niċċekkja il-files li hemm l-standards kollha din hemmhekk, u mbagħad ikolli nattendi għal ġieli konna każijiet il-qorti fejn insibu li min qed jopera bla liċenzja jew min mhux qed josserva r-regolamenti tiegħu tal-liċenzja nipproċedu legalment, ġifieri hemmhekk nipprepara l-karti u l-każijiet kollha tiegħi, mbagħad day-to-day running niċċekkja l-emails, nissettja meetings ma' dipartimenti oħra, meetings ma' superjuri tiegħi u mbagħad nagħmlu joint inspections ukoll ma' awtoritajiet oħra. L-inspections huma importanti ħafna għax minn dawn l-inspections ħassir taf x'hemm hemm barra, għax ovvjament minn wara d-desk jiena ma nkunx naf x'hemm hemm barra. Ġifieri meta mmorru nżuru l-postijiet insiru nafu x'hemm hemm barra, u għalhekk qabel ma toħroġ liċenzja aħna nagħmlu l-inspection għax qabel ovvjament trid tiċċekkja l-post jekk hux up to standard. U anke il-routine inspections li nagħmlu pereżempju fil-lukandi nagħmluhom darba f'sena, dak importanti ħafna biex naċċertaw li l-istandard qed jibqa' jinżamm, apparti li nagħmlu f'setturi ovvjament differenti bħal catering, diving induru il-dive sites ukoll biex niżguraw li min qed jopera huwa liċenzjat. Il-tourist guides ukoll fis-sajf nagħmlu 4 xhur 5 xhur, apparti ovvjament fix-xitwa ma fis-sajf jiżdied ix-xogħol. Induru daw il-postijiet l-iktar turistiċi biex niċċekkjaw li daw huma kollha liċenzjati huma bit-tag, ġifieri l-ispjegazzjoni li qed jagħti ġejja minn xi ħadd professjonali, xi ħadd li tkun studja fit-topic. It-travel agents ukoll naċċertaw li daw huma liċenzjati ħabba l-affarijiet li jridu jispjegaw lit-turisti, anke l-parti mill-insolvency fund li inti meta ssifer jekk meta ħadd ixxi package travel inti jrid ikollok ċertifikat. Għamilt diversi snin naħdem fil-lukandi fejn kont naħdem fis-settur ta' sales and marketing fejn kont responsabbli li nbih l-events u nieħu ħsieb l-events ukoll. U riċentament ukoll kont ħdimt ma' Destination Management Company fejn kont inbih il-Malta bħala destinazzjoni u kont insifer fuq diversi fieri internazzjonali wkoll. Jiena studjajt l-Università ta' Malta, għandi masters u għandi baċċellerat fit-turiżmu u l-qudiem nixtieq li forsi nkompli nistudja aktar f'dan il-suġġett li qiegħda fih, ġifieri nkompli ntejjeb il-knowledge tiegħi f'dan il-qasam. Bħala persuna li dejjem studjajt u ħdimt fit-turiżmu xtaqt li l-parti li jmiss tal-karriera tiegħi tkun fl-infurzar. Għax jiena nħobb il-Malta bħala pajjiżi u dejjem nixtieq li ntejbu l-prodott tagħna nkunu f'għadda kompetittiva. Bħala nfurzar trid tkun persuna ta' karattru sod, irid ikollok paċenzja u trid tkun taf tikkomunika tajjeb għax matul il-karriera tiegħek ħadd tiltaqa' ma' diversi sfidi, ħadd tiġi ċhallenġjat, ġifieri trid tkun persuna li tkun ta' karattru sod u ta' integrità wkoll, dak li huma kwalitajiet importanti ħafna għal dan ix-xogħol. Kull ġurnata hija differenti, ma jkollix dejjem ġurnata l-istess, nibda filgħodu billi indur it-tim, inkellimhom jekk ikun hemm xi problemi jew xi affarijiet li għandna bżonn niddiskutu konna one-to-one meetings nitkellmu, bad nipproċedi billi niċċekkja l-emails, nara l-affarijiet li huma l-iktar importanti biex għandi naddressja, niċċekkja daw il-recommendations, il-files, ġifieri l-inspections li jkunu saru, r-rapporti tagħhom, niċċekkjahom u niffirmhom biex ikunu jistgħu jingħaddu għad-dipartimenti tal-liċenzja biex tinħarġilhom il-liċenzja. Nikkoordina ma' dipartimenti oħra ġieli nagħmlu joint inspections kif ikun hemm il-bżonn ma' awtoritajiet oħra u nipprepara affarijiet legali, kull pereżempju min naqbdu li mhux qed jopera bil-liċenzja jew qed jikser il-kundizzjonijiet tal-liċenzja, mbagħad aħna nieħdu proċeduri legali, ġifieri nipprepara dak ix-xogħlijiet
ukoll u anke jkollna ħafna meetings mal-stakeholders għax aħna l-antana huwa li l-ewwel nipprovaw nagħlmuh il-persuna qabel ma noħorġu il-multa. Mbagħad ovvjament jekk dak il-persuna mhux ħajjikkoopera jew ħajjiqpa' u mbagħad aħna nipproċedu legalment ukoll. Meta ma nkunx ix-xogħol nipprova nirrilessa kemm jista' jkun nagħmel qadi li jkolli mmur għal xi mixja fis-sajf inħobb nhom ħafna u nħobb insifer ħafna wkoll. Nikola tispjegalna li ħafna mid-deċiżjonijiet tad-direttorat ikollhom impatt mhux biss fuq il-ħajja taċ-ċittadini Maltin, iżda wkoll it-turisti li jiġu jżuru Malta. Fil-fatt, ix-xogħol isir bl-iskop aħħari illi jibqa' jitjieb il-prodott turistiku u li tibqa' tissaħħaħ l-għaqda kompetittiva tal-pajjiż. Bħala mara li taħdem fl-enforcement meta bdejt ix-xogħol tiegħi hawnhekk forsi huwa aktar dominat mis-sess maskili dan is-settur. Ġifier dik diġà kienet sfida fiha nnifisha li xejn ġejt u kont qed immexxi d-dipartiment kienet sfida li għax jiena mara, imma sibt il-kooperazzjoni tal-kollegi tiegħi u dik il-sfida irnexxieli nelibha. Hemm diversi opportunitajiet u naħseb għandu jkun hemm nisa f'aktar ruoli importanti fit-turiżmu. Ġifier għandu jkun hawn iktar forsi awareness u pubbliċità tas-settur tat-turiżmu x'jista' joffri. Għax id-drabi naraw affarijiet li mhux daqshekk favorina, ma il-settur tat-turiżmu huwa rewarding ħafna, ġifieri dik xi ħaġa li forsi we need to get across. Il-role model li l-inspiratni hija ommi għax dejjem stinkat u ħadmet u dejjem il-valuri tax-xogħol għalmitni x'inhuma dan is-settur mhuwiex settur faċli, allura naħseb irid ikollok ukoll karattru sotu tkun ċerta mill-affarijiet u mill-persuna tiegħek u jrid ikollok ukoll ċertu konfidenza, trabbi ċertu konfidenza anke as you go along the way tibda tiltaqa' ma' ħafna xeni li qatt ma forsi tkun affaċċjajthom qabel u hekk trabbi l-konfidenza waħdek ukoll. U hemm ukoll għalmitni biex inkun nirrispetta n-nies u nifhem u nisma' n-nies li dawk naħseb huma valuri importanti ħafna li anke jiena nagħmel mal-kollegi tiegħi stess. Meta kont naħdem fil-lukandi kelli l-opportunità li nkun parti mit-tim li ħadu ħsieb li hu Presidency kif ukoll li hu Africa Summit, tallimt ħafna minnhom dawk il-ġranet li konna ħdimna u responsabiltajiet li kelli u l-ħidma li kien hemm wara għax jgħaddif ħafna ftit żmien imma nfatt il-preparament ikun twil ħafna u wkoll kont ħadd ħsieb delegazzjoni mill-Parlament Ċiniża wkoll li kienet ta' sodisfazzjon kbira u qatt ma ħaninsija. Hemm diversi opportunitajiet, hemm diversi setturi differenti, għandek il-marketing, għandek il-sustainability, għandek l-infurzar, għandek il-liċenzja, għandek il-kultura, għandek l-aviation, ġifieri kemm trid. It is a very broad operation u hemm diversi possibilitajiet u kif qatt diġà nerġa' nirrepeti il-career growth huwa wkoll fast. Ġifieri meta tibda hemm il-possibilità li ovvjament tkompli tikber fil-career wise. Meta ma tkunx qed tikkoordina mat-tim tagħha jew tieħu ħsieb it-tmexxija ta' kuljum, Nikola tħobb tivvjaġġa u tiskopri kulturi differenti. Għalhekk sibna ftit ħin biex nitkellmu ma' Nikola dwar il-ħajja tagħha lil hinn mill-post tax-xogħol. Il-vjaġġar għalija huwa importanti ħafna x'anke mentalment nistrieħ meta nsifer tiltaqa' ma' nies differenti, tiltaqa' ma' kulturi differenti, tbiddel mid-day to day job tiegħek għand titgħallem ħafna affarijiet għax ġieli tiltaqa' ma' ħafna esperjenzi li forsi ma tkunx iltqajt magħhom qabel. U naħseb tiġi lura b'iktar it opens your mind, open-mindedness. Vjaġġar involvi pjanar, time management, anka building of relationships, pereżempju meta ssifer fuq xogħol barra, ovvjament dak huwa ħaġa importanti ħafna daw kollha huma importanti għal day to day job tiegħi. U laqegħdin fuq is-suġġett tal-ivvjaġġar, fl-episodju li jmiss inkomplu s-safra tagħna stess fejn se niltaqgħu ma' nisa oħrajn u nsiru nafu bil-kontribut li qegħdin jagħtu. Narawkom.
Malta.